jiena kont ukoll membru fil-James Randi Educational Foundation. James Randi ma nafx ma jġbieħ. Huwa magician kbir li mitmilux li barra li kien magician kien investigatur tal-paranormal, kien hemm huwa Penn and Teller ukoll li huma xettiċi fuq il-paranormal, hemm Darren Brown l-Ingilterra ħafna nies ġifieri. U dan kien offra xi minn għalija beda $10,000 għal min jista' jikkonvinċih li għandu qawwiet paranormali. Minn $10,000 telu $100,000 għax imbagħad kien hemm ċertu nies li joffrew sponsorships sakemm telet $1 million. U dawn hemm proċedura, ovvjament ma tistax inti tiġi tgħidli jien rajt ħares mela ħantik il-1,000,000 euros. Le, trid tinvestiga l-affarijiet. Inti tagħmel claim, tagħmel assersjoni. All right. Dik l-assersjoni l-ewwel qed nittestjawha on an informal basis, kif aħna għandna li nagħmlu aħna ġifieri jekk inti nagħtu każ. L-ewwel qed ħankompli fuq di għax semmejtek $1 million. Di issa spiċċata xu miet James Randi, però hemm oħrajn issa li jagħmlu din l-offerta. Aħna Malta għandna offerta li nista' ngħid pubblikament miftuħa li jekk hemm xi ħadd jikkonvinċina b'mod imma mux bil-kliem, mux stejjer, għasterku ħati fira konta li għandu xaqawiet paranormali jew inkella fejna fjena jaffil xaħat li għandu, aħna l-estin offru mux miljon, laqqas 100,000, laqqas 10,000, għanna l-estin offru 1,000 euro Maltin, għal min jikkonvinċina mod konvinċenti li għandu qawwiet li ma jaqgħux taħt il-liġi ta' xjenza kif nafu għallum. Mela, kull mandu jagħmel ifittex il-page tagħna fuq Facebook, għandek kemm psychic u kemm Malta skeptics ġifieri u jikkuntattjana. Jew jikkuntattja lili, mhux problema ġifieri. Issa l-proċedura hija din. Kull każ ovvjament għandu il-testing tiegħu. Ejja ngħidu każ, per eżempju, fejn bniedem kapaċi jidentifika bħalma kellna każ, kellna wieħed Russu ġie Malta, daret imur anke għand James Randi eventwalment, trid tipprova ma jaħdem magħna l-ewwel biex imur għand James Randi. Fejn da kapaċi jidentifika shapes magħluqin f'envelopes. Remote viewing. Speċi ta' insomma jkollu shapes u għalinna li għandu xi 5-6 shapes għal pictures jistgħu jkunu xirkunu per kemm forma ta' salib, forma ta' kaxxa, preparajni l ritratti aħna minnihom fl-envelopes, għad tifhem ħawadni għamlu biex hu jista' jitgħid. Għandu ngħid li dana, ifhimni wara li provajna ħafna testijiet, indu ngħidla qed juża trickery, qed juża trickery. Qed tifhem, trickery mhux trickery sofistikata bħalma nuża jien, imma kienet jiċċitja billi jitteppjhom naqra biex jimmarka wieħed minnhom biex imbagħad dejjem jelimina biex il-kantunera ta' tawweġ ftit tal-envelop jitteppi għandu ngħid. Għandu ngħid mhux inbies ta' ġifieri. Allura speċi ma tistax tipproċedi, imbagħad tittestjajn drabi oħra, żammejna l-envelopes aħna u ma ħadimx. Imbagħad beda jdawara fuq cold reading, beda d-lenti għandek xaħat, tħobbu, dik il-soltu li jużaw il-mediums, insomma. Dika eżempju ta' wieħed minnhom. Mbagħad ftaħna dak li nedulu hunchbank. Hunch, taf inti xinu hunchback of Notre Dame, aħna hunchbank. Ġifieri hunch hija meta jkollok hunch, meta jkollok xi ħaġa li ħadd jiġri fil-futur, taħseb li ħadd jiġri fil-futur. U ftaħna hunchbank, ġifieri li min ikollu xi ħsieb xi ħaġa li ħadd tiġri fil-futur jgħaddi jenna, insomma konfidenzjali, baluq bid-data, u dina. Wieħed biss għamel profezija li fil-fatt ma rnexxietx, ġifieri. Imma profezija titku, mhux tgħid li ħajkun hemm inkwiet pereżempju fil-Van Nofsani, jew inkella ħajkonna naqta trabil fir-Royal Family tal-Ingilterra, mhux vagi, jekk tkun pereżempju speċifika jekk inti kapaċi tbassar il-futur. Tgħidi specifically pereżempju li fit-2025 f'nofs ix-xahar ta' Mejju ħajkun hemm jikkraxxa ajruplan pereżempju. Dik kien hawn wieħed imma kien hawn storja imma din, għamel għandek evidenza tagħha. Ma minna li hemm evidenza ta' storja hekk waħda biss. Ħafna storja. Waħda biss imma hemm li hija konkreta. Hemm ħafna storja, imma kollha wara, pereżempju kien hemm ta' Ronald Reagan, kien hemm ta' Ronald Reagan per eżempju li kien hemm prediction li ħajsparawlu ma jmutx, mbagħad skoprew din li din kienet imdaħħla after the fact. After the fact, per eżempju Aberfan. Kont rajt ħafna fuq hekk meta kont nixtri Fate and Fortune, impressjonajt ruħi. Aberfan kien villaġġ f'Wales
fej kien hemm montanja ta' faham li kienu jarmu. U di bil-xita li kienet tagħmel, di għamlet landslide u f'gat skola tfal kollha mietu. Ovvjament kienet traċedja kbira u bdew jiġu ħafna nies jgħidu ħlomt rajt it-tfal jibku u wiċċhom iswed, imma wara l-fatt kulħadd jista' jaddatta jiffittja l-affarijiet. Jekk insibu l xi ħadd li kapaċi jipprevedi ħaġa speċifika u mhux wara l-fatt qabel.